Inqat magħna l-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-Udwa Tajba. Illum 14 ta' Settembru, il-festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib Imqaddes. Nilqakom għall-Qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Kappella tal-Isptar Mater Dei. Jikkonċelebra Dun Ruben de Guara, wieħed mill-4 saċerdoti li l-ħidma pastorali tagħhom hija proprju mal-pazjenti tal-isptar. Illum fil-festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib Imqaddes nitolbu lil Mulej Ħanin sabiex jaħfer dnubietna u bis-Salib Imqaddes tiegħu iżommna taħt għajnejh. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Għaddel ta' dan il-kurċifiss sabiħ li jgħidu ġej minn żmien il-Kavallieri li għamel żmien twil l-Isptar Ġenerali St. Luke's u mbagħad inġab hawnhekk fil-Kappella tal-Isptar Mater Dei. Insellmilkom u niċċelebraw din il-festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib li tfakkarna fis-sejba tal-fdalijiet tas-Salib Imqaddes Ġerusalemm imma wkoll fil-qawwa tas-Salib ta' Ġesu. L-istedina tal-imgħallem li nerfgħu is-Salib tagħna. Dan il-post ta' fejqan imma wkoll post ta' tbatija ejjew nitolbu biex aħna jkollna din il-qawwa spiritwali li ngħixu s-Salib tagħna inġorruh kuljum u ninaqdu mal-glorja tal-Mulej mislub u xuxtat. Ħutiej u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla min il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intrit li jibnek il-waħdini jieħu l-mewt tas-Salib biex jisalva lil bnedmin. Għamel li kif għarafna l-misteru tiegħu fuq l-art, hekk jistoqilna niksbu fis-sema il-frott tal-fidwa. Li tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien refgħu il-kamp u telqu minn ħdejn il-muntanja ħorma it-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu li ddejjaq jimxi beda jkerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna ġbajna b'dan l-ikel ħafif.
U l-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Izrael. U l-poplu mar ant Mosè u qalulu: Dnibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarrab is-srib minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem il-Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal standard. U kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal standard. U ġara li kull min kien jikdmu is-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u kien jgħix. Il-kelma tal-mulej. Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla flimkien. Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Poplu tiegħi għatu widen għal-liġi tiegħi, iftħu widnejkom għal-klim fommi. Niftaħ fommi biex inxandar klim l-erf nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-qedem flimkien. Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Kienu jfittxuh meta kien jaqridhom. Kienu jindmu u jfittxu l-Alla bil-ħerqa. Kienu jiftakru li Alla l-blata tagħhom, Alla l-oli il-feddej tagħhom flimkien. Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Imma kienu jqarqu bih bi kliemhom, kienu jikdbulu bil-sinhom, għax qalbhom ma kienx sewwa miegħu u ma kienux fidili mal-patt tiegħu flimkien. Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Iżda hu kien iħenn u jaħfrilhom il-ħtija, ma kienx jasal biex jaqridhom. Ħafna drabi kien iżomm il-korla u ma kienx jixel iltu kollha. Flimkien? Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ġesu Kristu li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sier. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ullih sa smawiet u żejnu b'isem li hu fuq kull isem. Biex fis-sem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għal kubtejhom. U kull ilsien jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja tal-Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Nadurawk Kristu mberkuk, għax b'salibek fdejt lid-dinja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal li Nikodemu: ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej.
Ġesu jitkellem ma' wieħed mill-orrif tal-liġi Nikodemu. Ifakkarna f'dak li smajna wkoll fl-ewwel qari. Ir-rakkonta meta Mosè poġġa serpent tal-bronż fuq għowda, kull min iħares lejn dan is-sinjal kien ifieq mill-gidma velenuża tas-serpenti ħajjin. U jgħid kif Mosè refa' s-serp fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem. Mela Ġesu iqabbel ilu nnifsu ma' dak is-serp tal-bronż li Mosè olla fuq għowda biex kull min iħares leha ifieq. Jiena nixtieq nissuġġerixxi propju dan l-eżerċizzju spiritwali li kien tant għall-qalb ħafna qaddisin, inkluż il-maħbub qaddis Malti San George Preka, li nħarsu sikwit lejn il-kurċifiss, lejn Ġesu imsallab. U meta nħarsu lejn Ġesu imsallab, nitolbuh il-fejqan tar-ruħ u tal-ġisem, dejjem skont ir-rieda tagħha. Għaliex meta Ġesu juża din l-immaġini, u qed jippreżenta ruħu wkoll bħala l-għajn ta' fejqan. Kif il-lut kienu jħarsu lejn is-serp tal-bronż li poġġa Mosè fuq għowda u kienu jfiequ, hekk ukoll bin il-bniedem huwa merfuħ fuq għowda, l-għowda imqazza ważida tas-salib, u meta nħarsu lejh aħna nieħdu fejqan spiritwali kbir. Fil-fatt San George Preka għandu tixbieħ oħra sabiħa. Jieħu l-ispunt minn dan li qed jgħid Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. U jgħid mela Ġesu huwa s-serp li jagħti l-fejqan. Mentri aħna nafu wkoll li fl-ewwel ktieb tal-Bibja jissemma serp li ġab il-mewt u l-ħażen. U jgħid fuq is-salib kien hemm taqtija kbira bdejn dawn iż-żewġ serpenti. Is-serp li huwa x-xitan u l-iben talla ma' bniedem li huwa s-serp li jġib il-fejqan. Hija tiġbieħa intuizzjoni straordinarja li San George Preka jiżviluppa fil-ktieb tiegħu is-Salm Evanġeliku tas-Sirijaku, propju ispirat mill-kitba mistika ta' San Efrem Diaknu mis-Sirja. Aħna llum nitolbu lill-Alla anke f'dan il-post ta' tbatija u fejqan biex kull min jidħol f'din il-kappella għażiża jħares lejn dan il-kurċifiss antik u għażiż, isib hawnhekk oasi ta' paċi, ta' fejqan spiritwali. Imma nitolbu wkoll għal kull min f'dan il-post qegħdin f'Mater Dei Hospital jaħdem għal fejqan fiżiku, psikoloġiku, imma anke holistiku tal-pazjenti tagħna. Il-kol kemm aħna ngħaddu minn ħafna esperjenzi, imma waħda mix-xorti li tmissek u dinha mhix lotterija li kulħadd jixtri biljett għaliha, imma titlaqlek xorta, li jkollok tgħaddi xi ftit jiem l-isptar. Din il-lukanda tal-pajjiż kollu. Aħna nitolbu l-Alla li meta jitlaqna l-biljett, insibu min jieħu ħsiebna, insibu min jakkompanjana. U jkolli jkollna d-don tal-paċenzja biex ngħaddu minn din l-esperjenza xil-mart u esperjenza ta' umiljazzjoni kbira. Ikollok rase kbira ma ngħidx kien lek ta' tkun marit, ikollok l-arja ma ngħid għaddilek. Hawnhekk huwa l-post tar-realtà. Imma nitolbu wkoll li jkun post ta' solidarjetà, ta' kompassjoni u ta' fejqan. Nitolbu ħafna l-professjonisti, għal-carers, għal dawk kollha li jagħtu ħajjithom minn dan l-ambjent fejn aħna l-koll niltaqgħu mas-salib.
fil-ħajja tagħna jew fil-ħajja ta' min huwa għażiż għalina. Aħna nħarsu lejn Ġesu anke f'dan il-post insibu l-fejqan. Sallum minflok ħafna talb nixtieq li nieqfu ftit fis-silenzju. Kulħadd jagħmel talba personali anke dawk li qegħdin iseguna permezz ta' TVM u l-mezzi oħra tax-xandir. U nitolbu għal fejqan spiritwali tagħna, tal-eżis tagħna, għal morda tagħna. Kulħadd jagħmel it-talba personali tiegħu u nafdawha f'idejn il-mulej li ssallab għalina. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għas-salibek u l-mewt tiegħek, inti fdejtna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Naddafna mulej minn kull ħtija bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bih neħħad nubiet tad-dinja fuq is-salib ibnek Ġesu Kristu Sidna li għax u jsalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dej li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Intrid li s-salvazzjoni tal-bniedem isseħħ fuq il-għoda tas-salib. Biex nejn nibtet il-mewt toħroġ il-ħajja. U l-għadu li rebaħna minn fuq is-siġra jintrebaħ minn fuq il-għoda tas-salib. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom il-qalb jolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intenulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna l-għoli tas-smewwiet. Imbirek niġej fissem il-mulej, Osanna l-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqluk. U miċ-ċogontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudimek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn l-bizna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħid nubiet tad-dinja għatina lina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommi dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalina ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġisem. Danu l-ħaruf Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifeha.
nitolbu. Issa li smajtna bl-ikla mqazza tiegħek fiċ-ċokontana nitolbuk mulej Ġesu Kristu biex kif dejtna bis-salib tiegħek li fih il-ħajja tagħna, hekk ukoll twassalna fil-glorja tal-qawmien, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum il-Kappella tal-Isptar Mater Dei. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta biex tkompli tagħti s-sapport tagħha lil persuni u anke lil familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.